Tork ta' 47 sena mir-Rabat sofra ġrieħi gravi wara li waqaf xaft font 18 metru. L-inċident seħ l-erba' għal ħabta ta' 6:15 ta' filgħaxija f'sit ta' kostruzzjoni fi triq Igwanes ir-Rabat fejn b'xorti tajba il-ħaddiem barrani ħellisa minħall il-mewt. Il-pulizija marret minnu fih fil-post u minn sħarriġ preliminari illi sar irriżulta li r-raġel waqaf il-pile shaft waqt li kien qiegħed jaħdem. Fil-post issejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku sabiex jassistu filwaqt li ambulanza ħadet lill-vittma l-isptar Mater Dei għal iktar kura u ġie ċertifikat il weġġa gravi. F'post fuq il-medja soċjali l-Protezzjoni Ċivili qalet li din kienet operazzjoni delikata ferm li matula kienu mejjuna wkoll mill-uffiċjali tat-tifi tan-nar stazzjonati x-Xemxija. Il-Pulizija kif ukoll uffiċjali mill-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol għaddejjin bl-investigazzjoni tagħhom dwar dan il-każ sabiex jistabbilixxu x'kienet il-kawża ta' dan l-inċident. Dan kien it-tielet inċident fuq il-post tax-xogħol illi seħħ matul din il-ġimgħa fejn sfortunatament it-tlieta li għadda ħaddiem tal-Wasteserv miet traġikament wara inċident ikraħ illi seħħ fil-bini tal-inċeneratur tal-annimali fil-Marsa.